sabiħa l-gilanda tal-avvent, nista' nixelhom għax ma tloq rasija. Le Żajel, ix-xema li jmiss nixelwa il-ħadd li ġej li jkun it-tieni ħadd tal-avvent. X'inhu l-avvent? Il-kelma avvent tfisser stennija sabiex jasal jum il-milied u nifirħu li Ġesu twieled fostna. Kif ukoll stennija għat-tieni miġja ta' Ġesu fid-dinja. L-avvent jibda s-sena liturġika. Issa sew ċija x'kelmat ilha din qatt ma smajta x'inhi s-sena liturġika. Le Żajel liturġika il-kelma. Is-sena liturġika hija il-kalendarju tal-Knisja li jibda bl-avvent u jispiċċa bil-festa ta' Kristu Re. Sewwa fimtek, taf meta jibda l-avvent? L-avvent jiġi 4 tiħdut qabel il-milied. Iċ-ċelebrant fi żmien l-avvent jilbes il-kulur vjola sabiex juri li l-avvent huwa żmien ta' preparazzjoni. Minn barra fit-tielet ġimgħa tal-avvent. Dik il-ġimgħa jilbes roża li jirrappreżenta l-ferħ. Sejja kemm inti brava kemm taf fuq l-avvent. Grazzi Ġajel, meta tmur. Il-quddies. Id-darba li jmiss ara tindunax b'dawn l-affarijiet li jgħidlek. Jekk toqgħod attenta tinduna li f'dawn iż-żminijiet il-qari u l-omeliji tal-Knisja ikunu fuq l-ewwel u t-tieni miġja ta' Ġesu fid-dinja. Iwa rrid noqgħod iktar attenta. Iġġija sal-milied. Veru. Sa ma tistenna l-milied, ilħaq prepara ruħek billi ta' kuljum tagħmel affarijiet li tkabbar ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla u billi tagħmel affarijiet li b'hekk turi l-imħabba tiegħek lejn l-oħrajn. Dan iż-żmien jintuża wkoll biex in-nies iżejnu għall-festa tal-milied. Azzjoni li tgħinna nitlu aktar f'dan iż-żmien b'mod partikolari meta nħarsu lejn il-presepju. Meta niġi għandek tija. Dejjem tallimni ħafna affarijiet interessanti. Grazzi tija, inti l-aqwa tija tad-dinja. Saħħa tfal! Flimkien tfal!